Kienu għaluf li naqdu f'miġġama waħda fil-Belt Valletta biex flimkien imxew mixja ta' solidarjetà mal-pulizija. Mixja li għalija naqdu flimkien għatta pulizija kif ukoll numru sabiħ ta' familjari tagħhom, rappreżentanti ta' 3 unions tal-korp u membri tal-poplu ġenerali. Flimkien magħhom inaqdu l-President tar-Repubblika, il-Prim Ministru, l-Speaker tal-Kamra, il-Kap tal-Oppożizzjoni kif ukoll l-att ta' deputati miż-żewġ naħat tal-Kamra. Kien evidenti l-messaġġ wara din il-mixja dak tar-rispett lejn il-membri tal-korpi dixxiplinati ta' pajjiżna. Bla dubju ta' xejn, is-sentiment kien wieħed ta' għaqda fejn bosta bdew jitkellmu dwar dak li għadda minnu wieħed mill-kollegi tagħhom, b'referenza għal dak li ġara lil kuntistabli Simon Xkembri ftit tal-jimilu fejn safhom tajjer minn ġuvni ta' 17-il sena li jinsab miżmum taħt arrest wara li fost oħrajn kien mixli battent tat-taqtil ta' pulizija. L-Assistant Kummissarju Stephen Mallija, membru tal-korp dekorat b'snin twal ta' servizz, iddeskriva din il-mixja bħala mument storiku u stqar li hu ta' sodisfazzjon għalih li jara l-poplu maqut mal-pulizija f'mumenti daqstant diffiċli. Tuħu pjaċir tara l-poplu maqut, il-familji tagħna, wieħed irid jgħid li l-pulizija huma umani jirrappreżentaw lis-soċjetà, ġejjin minn kull strata tas-soċjetà. U f'momenti diffiċli bħalma għaddej mhux biss il-korp tal-pulizija, nerġa' ngħid li l-inċident li kellna riċenti għalkemm sfortunatament weġġa serjament membru tal-korp, però inħass mal-pajjiż kollu għax kif qed ngħid aħna nirrappreżentaw is-soċjetà kollha għandna familja, aħna missierijiet u ommijiet. Preżenti fil-mixja kien hemm matta persuni lebsin flokkijiet bil-messaġġ Blue Lives Matter. Messaġġ li nibet minn kampanja Amerikana li tat is-sapport lill-pulizija li jisfu attakkati waqt il-qagħda ta' tmirijiethom. Lara Frendo Magro li jissieħba ta' membru tal-korp tal-pulizija stqarret li fil-mument li membru tal-familja jingħaqad fil-pulizija, il-pis tar-responsabbilta u s-sagrifiċċju jinqasam mal-qraba wkoll. Għalhekk fi kliema stess kien essenzjali li tingħaqad f'din il-mixja ta' solidarjetà. Ovvjament aħna ngħixu l-esperjenza magħhom avolja maħniex fil-korp. Support irid jiġi anke mid-dar, ġifieri ninaqdu f'affarijiet hekk magħhom ukoll. F'kummenti li tal-medja, il-Kummissarju tal-Pulizija Sur Lawrence Kutajjar stqar li brabta ma' dak li għadda minnu fl-aħħar jiem il-kuntistabli Simon Xkembri u jinsab f'diskussjonijiet biex jagħtih is-sapport kollu neċessarju. Ħanamlu minn kollox biex lil Simon nibdew blajnuna tagħna mill-bidu kemm psikoloġika, kemm finanzjarja kollox. Ħajsibna l-ħin kollu. Mhux se noqgħod nidħol f'dettalji ġiġa kelli diversi laqat biex naraw x'għandha tkun l-istrateġija biex ngħinu lil dar raġel u ħanejnuh. Il-Kummissarju stqar li ħassu kommoż bla tendenza l din il-mixja li għalih kienet tfisser turija ta' rispett lejn il-korp tal-pulizija.